Id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia stqar li jħossu nkwetat li l-Prim Ministru qiegħed jabdika mir-responsabbiltà tiegħu. B'reazzjoni għal kumment li għadda hu l-Prim Ministru Michael Gonzi l-bieraħ, Anġlu Farrugia qal li issa mhux biss l-Oppożizzjoni qed tgħid li l-Prim Ministru huwa dittatur, iżda sħabu il-membri parlamentari tiegħu stess. Jekk jiena ma noqgħodx għal din rieda tal-poplu, jien x'differenza għandi minn persuni oħrajn li bħalissa qed jiġġieldu kontra l-istess rieda tal-poplu f'pajjiżi oħrajn ġirien tagħna, dal-konflitt qed idejjaqni. Inħossni li jekk nivvota kontra, x'differenza bejn li nkun dittatur. Anġlu Farrugia qal il-Prim Ministru llum tilef il-kredibilità tiegħu. Għall-ewwel darba fl-istorja naħseb hija l-uniku darba li smajna f'dal-Parlament li jkollok Prim Ministru ta' pajjiż illi huma hawnhekk u jgħid illi hu irid imur kontra ir-rieda tal-poplu Malti u għawċi nivvota fir-referendum. Li hu stess mara l-konsultazzjoni. Id-deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando ammetta li kieku ma kienitx għall-kampanja ta' biża' u l-palata li entitajiet governattivi taw il-moviment għalle, ir-riżultat favur l-IVA kien ikun ħafna ikbar. Pulicino Orlando refera wkoll għal kalkoli li ħareġ bihom Ostingat il-bieraħ dwar kemm kienu n-nies li vvutaw favur id-divorzju u qal li kieku Borġo Luviri raġuna bl-istess mod tiegħu wara referendum għall-indipendenza kieku Malta da kolonja u qatt ma saret indipendenti. Id-deputat Laburista Nizam Mead saħaq li kien żball li l-Partit Nazzjonalista ħa pożizzjoni kontra d-divorzju u prova jinfluwenza l-eżitu tar-referendum. Id-deputat nazzjonalista Franco De Bono qal li fil-vot tal-lum l-astenzjoni ma kienitx għażla għalih għax ma jemminx li għandu jfarfar sabiex jiddeċiedi ħadd ieħor għalih. De Bono qal li l-Partit Nazzjonalista taħt De Marco u Fenekadami dejjem kienu viżjonarji, xi ħaġa li tikkuntrasta mal-lum ma' min ma jridx jara u jaċċetta r-realtà. Il-kelliem ewlieni Laburista Michael Falzon saħaq li ma jistax jifhem kif anke wara riżultat tant b'saħħtu tar-referendum hawn min għadu jiddubita dwar x'għandu jagħmel fil-Parlament.